nilqakom għal intervista oħra minn din is-sensiela ta' 26 intervista li qed nagħmlu ma' nies li bdew il-biżniss tagħhom u kisbu suċċess matul is-snin, u llum magħna għandna lil Paul Mizzi. Paul, grazzi talli aċċettajt l-istedina tagħna. Lu qed nitkellmu fuq is-settur tal-fotografija. Inti persuna li m'intix ġdid żgur għal dan il-qasam. Fil-fatt, Paul, inti tmexxi wieħed mill-iktar studios fotografiċi prominenti llum f'pajjiżna. Minn dejjem kont taħdem bħala fotografu? Mhux professjonali, ovvjament, ma meta kien għandi żgħir, niftakar li qatt għandi scrapbooks fejn kont għandu projects l-iskola. Projects primary level, jiġifieri l-iskola primarja, fejn kont nieħu ritratti jien bil-box camera li kellha kellhom il-ġenituri tiegħi, insomma niżviluppa ritratti black and white ġal-kamra tal-banju. Waħda għandi sar ġurnata tal-lum. Uħud mill-projects, per esempio, niftakar projects fuq il-mużew fil-Fgura, il-mużew ta' Dun George biex niftehmu. Dal-mużew spiċċa waqalhom blokk appartamenti, jiġifieri ma dawn ir-ritratti għadhom għandi. Jiġifieri minn dejjem kont dilettant inħobbak, minn dejjem kien tafaxxan, tafaxxan. Allora, kif saret eventwalment? L-ewwel xogħol tiegħek kien ta' fotografu wkoll jew kont għandi? Le. L-ewwel xogħol tiegħi li nsejħulu impik permanenti kien mal-Air Malta, però ma kontx fotografu mal-Air Malta, għalkemm l-Air Malta jkolli ngħid li kienet strumentali ħafna biex ġibt il-qualifications li għandi llum minħabba il-travel, rebate travel konna ngħidu aħna ġifieri sifer b'xejn jew inkella tħallas parti żgħira minn fejn. Ħadd l-istudju tiegħek barra minn Malta? Ingilterra, mejn l-Ingilterra, l-ewwel bdejt kors ta' korrespondenza, mbagħad kont isifer l-Ingilterra u ħadd part-time kors hemmhekk. Issa ħatar Malta frankajt ħafna dak iż-żmien ma kienx hawn il-faċilitajiet tal-lum ta' internet u tibgħat ċertati ba' email, jiġifieri posta u jew inkella mur fiżikament. Qed tifhem però kont nittraveli ħafna kell ġej u sejjer Londra l-jumejn tliet ijiem. Mbagħad l-affarijiet evolvew weħedhom, speċi l-ewwel tkun dilettant, mbagħad in-nies u l-ħbieb jgħidulek iva huma żbir ir-ritratti tiegħek, isma' jieħud l-ritratt l-ewwel hemm għalbidu tibda tgħid le, mbagħad tibda tgħid iva, mbagħad tibda tara li r-ritratt tgħid jiġu żbieħ, mbagħad meta bdejt il-kors tal-korrespondenza bdejt kont naf iktar x'jien nagħmel milli ġast joħroġ ir-ritratt sabiħ ta' fint titgħallem ir-regoli ta' composition, exposure. Mbagħad l-affarijiet isiru iktar komplikati, mbagħad iktar ma tidħol fil-font u iktar ma tistudjah tajjeb suġġett iktar tirrealizza kemm għad baqalek titgħallem. U tirrealizza li dħalt f'sitwazzjoni fejn sitt orizzonti li ma jispiċċaw qatt u għadna sal-lumni tagħmu. Interessanti dal-proċess kollha. Però mbagħad meta finalment iddeċidejt li tgħid kif jgħid il-Malti tlaq tar-rasek. Kif saru jafu bik in-nies? Nimmaġina kien hemm uħud diġà jafu dak li aħna jien daqsxejn waħda fanatiku fuq il-kwalità. U l-istudio ftaħnieh meta kien għadni impjegat mal-Air Malta. U suċċess kien instantanju tista' tgħid, jiġifieri kelli ftit tiġijiet u sessions l-ewwel hemm meta kien għadni impjegat, però l-għom ikollok studio n-nis ma tantx isir jafu bik, by word of mouth biss. Meta ftaħna l-studio, suċċess kien prattikament istantanju. Kienet tuħu ħsib Mariella l-ewwel, mara tiegħi, però wara ftit xhur kelli nħalli l-impjeg tiegħi mal-Air Malta u tibda full-time. U wara sitt xhur impjegajna l-ewwel impjegat, għax ma stanix il-laħu. Jiġifieri, is-sigriet ikolli ngħid huwa kwalità u affarijiet ġodda. Konna tista' tgħid l-ewwel nies li introduċejna pereżempju tiġijiet ritratti 8 by 10 inches, 20 by 25, qabel kulħadd dak iż-żmien qed nitkellem 32 sen ilu jien, jiġifieri dak iż-żmien ritratti kulħadd 5 by 7, 4, 6 by 8, maħna albums kollha ritratti kbar. Anki l-mod ta' kif konna nid-displeja u l-albums, ritratti fl-albums kien innovattiv aktar. Dawl kena minn dejjem konna nużaw Hasselblad, medium format kameras, kameras negattivi kbar, jituk
kwalità ħafna ħjar minn 35 mm. Fi kliem ieħor investejtu u anke però kontu innovattivi, għax naħseb li dan huwa wieħed mill-fulcrums ta' suċċess ta' meta jkollok negozju f'suċċess, tinduna li jekk tħares sewlej dak in-negozju f'xi punt kien hemm punt fejn kien kreattiv u innovattiv fis-servizzi li wassal. L-inizz. Paul, għet jajt fil-fat, għamilna, ftaħna fil-plural, għax kif semmejt inti taħdem mal-maratijak, intu l-maratijak diretturi tal-istess kompanija. U però dwar dan nitkellmu aktar tajt, għax dan huwa suġġett ieħor interessanti. Kull settur, Paul, fih l-ispejjeż tiegħu, naħseb illi ikolli ngħid il-fotografija hija waħda mis-settur l-iktar li ntlaqat bil-bidla jew l-avvanzi li ġabet magħha t-teknoloġija. L-lum il-ġurnata naħseb illi kull min qiegħed jarana llum b'xi mod jew għandu xi tip ta' kamera. L-lum għandna digital, ġirtiż nista' nieħu jiena mort l-air show, ħadd ma nafx kemm ir-ritratt, ħafna minnhom fil-verità qatt ma niddawnlowd jew ma narhom so dal-affarijiet kollha, però għax għandi l-faċilità. Kieku għadni bil-film, jien niftakar meta konna bil-film, ma kontx tieħu dak l-ammont ta' ritratti u kont taħsibel f'darba qabel ma tieħu ritratt. Anke l-prezzijiet tal-kameras ma kienx daqshekk aċċessibbli. Però żgur li dan huwa avvanz li laqat fit-tajjeb u fil-ħażin li lek ukoll. Għax jiena nimmaġina jaf xi investiment ridt biex naħseb xi punt kellek taqleb kollox fil-verità. Kellha narmu darba minnhom hija Black Day fejn armejna kwantità kbira, eluf kbar qed insemmi ta' liri Maltin ta' apparat. Litteralment magni jaħdmu tajjeb kondizzjoni perfetta jiġifieri ma jiżviluppaw il-film, jipprintjaw karta bil-metodu fotografiku bil-enlargers u enlargers. Litteralment inqattawhom chasers biex jgħaddu minn ġolbi bien għax daw daħlu bil-krejnijiet qabel bnejna s-sular ta' fuq u kellna litteralment inqattawhom u narmuhom ġo skip u tal-skip ġej u sejjer jieħu skip jiġib ieħor u għamilna ġurnata sħiħa narmu l-apparat, litteralment narmu l-apparat. Huwa proċess li rridu nagħddu minnu. Bl-Ingliż ngħidu we had to embrace digital. Dawk il-fotografers li rreżistew il-bidla waqgħu lura. Llum ma tistax tirreżisti t-teknoloġija. T-teknoloġija tifraħ biha, titgħallem fuqha u għalhekk qedtlek iktar kmieni aħna għadna nitgħallmu, illum iridu nżommu ruħna up to date. Aħna nagħlmu wkoll il-fotografija, naqsmu l-esperjenza tagħna ma' fotografers oħrajn barra minn Malta. Però il-ħin kollu bil-karrotta u din neħirna biex il-ħin kollu nabdejt jaw li nanfusna. M'għandix dubju li jkun proċess toġi ħtal. Meta tara kamera żinna, pereżempju, ċertu kamera, il-kamera żammejnihom, anke kamera tal-films, pereżempju għandi kamera jinna, pereżempju, aħna konna nużaw ħasilblad u għadna sal-lum, ma fi żmien il-ħasilblad tal-films kellni 7 ħasilblads, kull kamera daqsxejn differenti mill-oħra u hija iktar adattata għal ċertu xogħol partikolari. Niftakar nixtri kamera darba minnhom ħasilblad partikolari meta kellna x-xorti u l-unur li ningħataw il-responsabilità li nieħdu ritratti ta' il-Papa Ġwanni Pawlu fiż-żewġ żgħajjar li kien għamel Malta. Waħda kienet fil 1990 jekk min jisir żball. U niftakar xtajt kamera li kienet motor driven, jiġri tmexxi l-film waħda. Imma għadha għandi sal-lum, ngħidilha din il-kamera tal-Papa. Il-kamera tiegħi, imma diġ tajta biex bed il-Papa. Allura speċi. Anke minn dan il-lat jiena. Jorbtu kollha stejjer marbutin. F'da snin ta' ħanitkellmu fuq l-istejjer ukoll xi dan f'ġiżati. Però f'da snin kollha ta' fotografija m'għandix dubju li inti litteralment rajt bidla u għandek probabbli ritratti ta' bidla f'pajjiżna. Jew kellha momenti storiċi ta' bħalma semmejt il-Papa dawk huma ritratti li tibqa' toż għal dejjem u torjom madwarek għal snin twal, naturalment hija onur kbir. Semmejna l-investiment. Kif qed inti modelli ġodda ta' kameras, equipment ġdid in kollu. Fil-verità llum il-bidla tisir vera malajr, mod kostanti. Huwa settur li jiena pjuttost familjari miegħu, mhux ħafna ovvjament m'iniex fotografu, però niddelitta bil-fotografija, mhux m'iniex fotografu, ritratt tiegħek, ritratt tiegħi mhux se jibdew ġewwa, m'hemmx komparizin.
Pero naf bizzejiet, biex taraf, kemm illum għandek modell, għada pitgħada l-ġimgħa d-dieħla xarta wara, ħareġ xi ħaġa oħra. Taf żgur li dak li qed tixtri, bħalissa l-aħjar. Imma għandek ċertezza li sal-aħħar tas-sena għandek xi ħaġa oħra ġejja. Tal qed perfettament minnu u ħafna iktar minn hekk jgħod għall-apparat tal-laboratorju ta' fejn tipprintja r-riċatti, ta' fejn tirtokka r-riċatti. Mounting, laminating, kamera huwa investiment relattivament żgħir, speċjalment għat-tip ta' kameras li qed tirreferi għalihom inti. Kamera żgbar li jismew ħafna eluf, il-fabrika jtuna l-faċilità li nagħmlu trading. Jiġifieri wara sentejn ittihom il-kamera lura. Ituk 30% ta' dak li jkun infaqt, jiġifieri ħmerija, imma l-inqas tieħu 30%. Kamera oħrajn għafolja jkunu jiswew 7,000 euro jew l-ammonti da' xejn mhux ħażin. Tħalli trail warajk ta' kameras li kont tuża ma' żmien. Però Paul, hemm mument fejn tgħid tisma' alright, jiena naf vera u nikkonferma li inti ffissat fuq il-kwalità u naħseb hekk għandu jkun għax minn jew servizz għandu jitħallas għalih allura għandu jew servizz tajjeb. Però hemm moment fejn tgħid tisma' daqshekk messaġġ ieħor, ħanieqaf sawax. Dak l-istatement nagħmlu kull darba nixtri xi ħaġa, imma jdum ġimgħa. Ħanejdlek, veru, jekk inħarsu lejha minn naħa ta' business, tipprova tirreżisti li tinvesti, però x'jiġri. Meta tibda tinvesti u tibda jgħaddi ftit ta' żmien minn fuq l-apparat, tibda ta' allura, tibda joħorġu software ġdid li l-kameras tiegħek ma jibqgħux kompatibbli jew ċertu features li ma għandekx u tgħid kemm kienet tkun tajba di, eċetera, eċetera. Allura fejn jidħlu speċjalment large format camera equipment ikun jaqblilna li ninvestu. U dejjem nitolbu li l-klijenti tagħna japprezzaw il-fatt li qegħdin jieħdu l-iktar apparat, ir-riżultat tal-iktar apparat sofistikat at their time. Paul, qabel ma mmorru għar-riklami, semmejna l-teknoloġija llum u anke l-prezzijiet ta' ħodm il-kamera se jippermettu li aktar nies ikollhom aċċess għall-fotografija. Dan huwa vantaġġ għal min ħobb il-fotografija għax ersaqt iktar viċin lejn il-hobby tiegħek u tista' tesperimenta iktar jien naf ritratti tal-qamar semmejtlek l-air show. Però minħa l-oħra tat spazju wkoll għal nies illi qed joffru s-servizz tal-fotografija anke jekk huma mhumiex fotografi professjonali. U kultant tara, speċjalment il-Facebook huwa llum medium popolari immens. U tara xi ħadd li qed jitfall paġna Fotografer. Tara liħor li qed jieħu ritratti ta' nies jimmudellaw u dal-affarijiet kollha. Ma taħsibx li dan għamilli ħsara lilek bħala fotografu professjonali. Però ħantik ċans taħsibha ftit għax id-dispjaċina l ħin għaddej ħajkun nifqu għall-riklami u nerġgħu ngħaddu għat-tweġiba minn hawn u ftit tal-ħin ieħor. Żattant bħal ma qed nagħmlu matul dan il-programm jien ħeġġkom segwu anki l-ispot qasir li nagħmlu għal min qiegħed ifitt ix-xogħol bid-diversi opportunitajiet ta' xogħol illi hemm u dak tkun tissegwhom propju waqt il-ħin li ġej. Inkunu magħkom minn ftit tal-ħin ieħor. Nilqakom lura t-tieni parti ta' business jagħti llum flimkien ma' Paul Mizzi. Paul, konna qegħdin nitkellmu fuq xi ħaġa li żgur laqtek xi mod jew ieħor. Konna qed ngħidu l-aċċess għall-fotografija wellet ħafna nies li qegħdin forsi jiddilettaw daqsxejn iktar jew ħadu l-fotografija tagħhom f'livell daqsxejn iktar qed joffruh bħala servizz. U jien staqsejtek qedlek dik lilek bħala fotografu ma weġġetekx kemm bħala fotografu anke bħala fuq livell ta' xogħol fuq kollox għax jekk jien niġi għandek tgħid l-isma foto se x'int tiswa tant. Umbagħad tumur ta' ħabibti jgħidu raġgħu xi ħaġa oħra malaj. Il-kwalità tkun differenti, vera. Kif ukoll nirrispondi f'mistoqsija, ngħidlek il-kamera ma tagħmilx il-fotografu, daqs kemm l-onda tal-mastru d'axxa ma tagħmilx fotografu, daqs kemm il-mikrofon ma jagħmilx il-kantant, daqs kemm il-typewriter ma tagħmilx il-computer ma jagħmilx l-avukat. Il-kamera hija għodda, issa x'tatul. Il-kamera waħida ma tagħmel assolutament xejn. L-aqwa ħasibat kamera li tista' timmaġina f'idejn li ma jafux jużawhom
ma tisba assolutament ġejt. Tajb min jgħid ukoll li l-ritratt ma jtieħx bil-kamra biss. Rid wieħed ikun jaf dawl, posing, rid ikun jaf kif għandu l-poġġi s-suġġett tiegħu, kif jew jekk mhux qed jippużah irid jara il-mod il-mood li jrid jikkrea, l-ambjent li jrid jiġbed fih, iħares lejn il-background. U fil-fatt sfortunatament inti semmejt Facebook. Minn Facebook nindunaw kemm sfortunatament ċertu nies jaċċettaw kollox. Tara ikolli ngħid nuża kelma nara waħda antipatika imbarazz fuq Facebook jew tgħid imma ħanina din għandha dawn jaċċettawhom bħala ritratti aċċettabbli. Però ma taħsibx għax din hija argument li diskussjoni tqum ta' spiss ma' fotografi. Ma taħsibx li tant qed naraw ritratti llum iktar mis-soltu għax qabel ma konna bid-dinja tal-Facebook ħaw nies illum ma qas jiftakruha. Ma hawn min jekk toqgħod taħseb ftit niftakru dinja mingħajr Facebook u mingħajr mobiles li jieħdu ritratti u dal-affarijiet. Qabel ma konniex naraw ritratti, fil-verità kien ikollok l-album speċjali ngħid li tal-avvenimenti speċjali bħal tat-tieċu hekk dak kontarhom mal-familja. Però fil-verità ritratti ma tantx konna naraw. Illum drajna naraw li nkollu ritratti. Għandna sa minn għal-Facebook imma min naf Instagram u fost affarijiet oħra. Ma taħsibx li jien xi ħadd li għajnejja forsi mhux daqshekk trejnjata bħal miegħa tiegħek, mhux forsi żgur. Ma nidentifikax ritratt tajjeb minn ieħor. Jekk inti tara ritratti mhumiex tajbin u jogħġbuk, biss. Okej, tgħid daw jogħġbuni lili sakemm xi ħadd jurik ritratt tajjeb. Mbagħad xi ntara ritratt tajjeb. Tgħid tara. Provided li inti tkun f'sitwazzjoni tista' tikkompara. Darba għamilni għadi waqt lecture li konna qed nagħmlu, issa dawk kienu fotografu, aspiring photographers, ġifieri fotografers għadhom qegħdin jitgħallmu. Fej tajnihom task, mbagħad kien hemm tliet fotografu, aħna u żewġ fotografers oħrajn li konna qed nieħdu ħsieb training ta' dan il-grupp, u ittek li jgħajna l-istess job minn l-esperjenza tagħna. U wara li kulħadd wara r-ritratti tiegħu. U rejnijom il-ritratti li konna kapaċi niproduċu aħna. U kulħadd baqa bħal u miftuħ, għax hemmhekk tidħol esperjenza, knowledge ta' daw. Għandek raġun, semmejtlek l-erxu, ħadd ritratt ta' aeroplan u ħsibtu li ġie tajjeb fajnejja ta' dilettant. U rejtu l-ħabib tiegħi li kien qiegħed hemmhekk fotografu, u rejtu l xejn, għalli mhux hekk barrani dan mill-Belġju. U qabad il-kamera tiegħi, ħall-istess ritratt, fl-istess kundizzjonijiet hemmhekk dejja kien. Taf kien wieqaf ma kienx qed itir, kien wieqaf l-ajruplan. U meta ri nixħaq, qasret nemmej. Kien ċerta kompletament differenti, ħajt imbella, ġifieri vera dan li qed tgħid inti huwa minnu u tajjeb li wieħed allura ifittex. Jew jqabbel ir-ritratti għal lanqas ma x'imkien fejn wieħed jista' jara. F'każi bħal dilettanti ta' airshow u affarijiet hekk fajn, I mean it's huma dawn huma events li huma eċċellenti għall entuzjast tal-ajruplani. U jekk ritratt jien nara mċaqlaq jew muża x-xatter speed ma waqgħetx id-dinja. Il-dispjaċir tiegħi huwa meta nara amateurs, nies dilettanti li għaxtraw aħna nsejħulha biċċa kamera jidħlu għal avvenimenti li jkunu ta' darba. U x'hekk braċċetti tiġi. U kemm qed naraw illum nitkellem jien b'esperjenza li għandi l-laboratorju tiegħi. Kemm qed naraw ma tgħaddix ġimgħa li ma jiġux tnejn, tlieta, erba' koppji miż-żewġin biex insemmi tiġijiet biss, għax huwa waħda mill-events li ma jistax jerġa' jittieħed. U jitolbuna biex nirranġaw, biex nagħmlulhom album, biex nippruvaw nirtukkaw u da. Qed irranġaw fuq ritratti ta' attiva, imbagħad. Ingredienti ħżiena, tista' tkun tlaqwa xef, ma jistax jagħmellek riċetta tajbin. Xek ikun daqs xejn tajt. Però dan u kollu appell għal-min qed jieħu xi ħaġa qed qiegħed. Kollox waqt, jekk inti sejjer holiday m'għandekx bżonn professional photographer. U jekk l-ewwel ritratt tal-baby, l-ewwel ġiex passi li jagħmel billi ġinaqra mċaqlaq forsi tolleranzi hija naqra iktar wies. Paul, il-ħin qed jgħaddi ġmielu wasalna verament fl-aħħar 4-5 minuti. 3 minuti fratet ħidħu. Inti taħdem mal-mara tiegħek ma' Mariella. Diġa kellna mistidna f'hawnhekk li jaħdmu ma' membri tal-familja, però fil-każ tagħkom intom koppja miż-żewġin
taddu l-ġurnata kollha tista' tgħid flimkien għalkemm kulħadd għandu xogħol tiegħu. Kif tħares li għadin? Kif qed tgħixu għadin l-esperjenza? Ha. Nistħajlek tgħid li kull jekk toħorġ tmorru tieklu jew din id-dar titkellmu fuq ix-xogħol. Eħe, però tidra, la minnet taħna xogħol nitkellmu fuq ix-xogħol għax ix-xogħol ma tantx ikollna ċans nitkellmu fuq ix-xogħol. Għax Mariella fl-istudio jien fiħor. U biex l-għal darba, aħna mwisfu unċeplu xuxin bil-mobile biex nikkomunikaw. Pero jiġu ġranet fejn jgħidu l-lum memx xogħol u kompletament nitfu switch u nitkellmu fuq affarijiet oħra. Jiġifieri ġejna wara 32 years nagħmlu da xogħol. Kapaċi niddisciplinaw ruħna u ma nitkellmux fuq xogħol. Paul, il-ħin qed jafa su martek xi tlaq minn hawnhekk qabel ma nistaqsik mistoqsija reta ta' max-xogħol tiegħek. Min jaf kemm ġbid tiġiet, nimmaġina mijiet jiena. Ftit iktar minn 3,000. Iktar minn 3,000 tiġ. Mela perfett, għax jiena kont se saqsik, min jaf x'rajt, affarijiet li se tkellem ħarhom oħrajn forsi le. U nixtieq nitolbok taqsam ma' n-esperjenza daqsxejn umoristika forsi li tista' tgħidilna mingħajr ma titlef xi klijent. Diversi situazzjonijiet meta la rusa tgħidilha it-tfal bukkett warajk, pereżempju, tipo tpaġġi bukkett wara u tefatu wara rani. Fiżikament. Fiżikament. Jew qabel kellna pereżempju sa ftit snilu hawn kellna nagħmluha dejjem prattikament ftit kien hemm qisu ta' sekwenza fejn konna nġibu wara la rajja sa' smur kejk konna nagħmlu la rusa mal-papajiet. Mal-papa tagħha u papa tar-raġel ġdid tagħha insomma. La rusa qed iżomm it-trej tal-kejk u l-papajiet kienu jieħdu l-kejk, għandna korridulhom ħudu biċċa kejk u bosuha la rusa. Daw l-indarkin bej naqra whisky, daqxej happy tal-aħħar ta' tiġ, wara għajjinin wara ġurnata tiġ, sewa. U daw, insomma, din la rusa ħadu l-kejk u bosuha l-kejk. Bisu kejk, bisu kejk, tok la rusa. Bej daqxej mużika. Nitkem tħat. U l-abbatini, mit-arba zela abbati, cross, t-nisja niftakar il-knisja ta' San Bastian għal-Ormi, Malta enormi għemmek, bl-irħam kollu jleq, u niftakar kienu nsew xaħġa zaħira, jo, għalija għal-pinna li jiffirmaw biha, u l-fader għall l-abbati biex jimurru ġibiru, dak miskin biex ma jħadix u kħat istenna, mal-għajru iġejlura. Zela u skidja l-artal kollu fuq zaqqu. U ovvjament, ġol knisja jisek iktar ma t-ixtiex faqqa. Iktar tkun. Paul, mill-ġdid nirringrazzjak tal-li samt l-esperienzi tijak maħna, nispera li l-udjenza tagħna ħadet gost segwi intervista tijak bħalma ħadna gost taħna hawnhekk jiena u l-kru qegħdin jiffilmjaw il-programm. U issa sar il-ħin biex naraw il-kċina ta' Nenu di Artisan Baker li bħas-soltu jospitana hawnhekk. Xi preparat għalina l-lum? Għandna l-minestra u hawnhekk għandna l-majjal u s-sit għall-majjal. Tajjeb, grazzi Massimo. Paul Mizzi, mill-ġdid nirringrazzjak, Paul Mizzi flimkien mal-mara tiegħu Mariella u ma' id-diretturi tal-istudio li jismu di Foto Grafer tal-Fgura, kif jafukom in-nies fil-verità. U aħna ħanifqu hawnhekk, nirringrazzja wkoll l-istaff ta' Nenu di Artisan Baker u nagħmlu appuntament għal-pallun ġimgħa fl-istess ħin fuq Net Television. Grazzi.